Fl-età ta' 20 sena sab postu ma' Sliema Wanderers, it-tim tal-futbol li sa minn xkunitu kien joħlom li jilgħab bil-flok tiegħu. Qed nitkellmu dwar Alex Muscat li fl-età ta' 5 snin beda jitħarreġ mat-tim Slimis u wajra l-żewġ staġuni f'ħajtu dejjem libes l-istess flok. Ftit tal-jiem ilu ħabbar li kellu jirtira mill-logħba minħabba injury serja fil-koptu. Imma li naf li l-ġisem qed jgħid l-isma' jekk ħateqpa tilab tagħmel iktar ħsara. Malli ħabbar id-deċiżjoni li kien se jirtira mill-futbol waslulu barax ta' messaġġi. Kienu 3 jiem emozjonanti ħafna, ġifieri illum ovvjament dispjaċir għadu hemm għax ovvjament ma kienx qatt ma xtaqt nieqaf imma l-fatt li sibt ħafna support u il-kummenti li ħafna nies jgħaddu juruk li almenu dak li tkun għamilt jiġi apprezzat ukoll. Fis-sfond ta' wħud mit-tazzi li rebaħ it-tim Slimis, staqsejna lil Muscat xi jfisser għalih dan it-tim. Qal li kienet diffiċli biex isib postu mal-ewwel tim minħabba l-kwalità ta' plejers li kien hemm. Hija dejjem kien jgħidli li xi darba tasal żgur, xi darba tkun captain żgur, u dak iż-żmien kont nitħaq bih ngħidlu x'inti tgħid qatt ma jistax ikun di it's too much. U l-fatt li rnexxieli nasal hemm jiena kien tragward għalija enormi. Fost il-momenti indimentikabli għal Muscat hemm l-ewwel staġun tiegħu ma' Sliema Wanderers meta rebħu l-kampjonat. Kien hemm ukoll is-sena 2009 meta fil-finali tal-FA Trophy kontra l-Belt skurja żewġ goals b'Sliema jirbħu t-tazza. Biex 3 xhur wara, gowl uniku tiegħu għamel id-differenza bejn it-tim Slimis u Hibernians fir-rebħ tas-Super Cup. Id-difensur stqar li unur ieħor li se jaqpa jġor miegħu kien meta refa' it-trofew tal-FA Trophy bħala captain fl-2016. Kien għaddejjem xewqa tiegħi li nħerbaħ xi unur bħala captain ma' Sliema, speċjalment il-lig, imma sfortunatament ma rnexxilix. Imma l-fatt li rnexxili nolli tazza pa' trofi u kienet l-aħħar darba trofi l-antik huwa onur ovvjament li qatt mhux se ninsih. Qabel bil-ballun Alex Muscat, il-konklużjoni tal-Alex Muscat u Bogdanovic jirnexxielu jikkonkludi iżda jkun Isaacson li jagħmel 3 mirakli konsekuttivi. Il-ballun għadu hemm konklużjoni oħra l-ballunoli. Muscat lab ukoll għal Malta fejn affronta timijiet kbar fosthom il-Ġermanja, l-Italja u l-Ingilterra. U issa li rtira mill-logħba tal-ballun, Muscat qalilna li mhux se jisparixxi minn din il-logħba li tant ħabb. Looking forward li naqpa involut, speċjalment għax dejjem ġobni l-administration anke fil-futbol. Kulħadd jgħid li coaching imma coaching qatt ma kien xi ħaġa li rajt li rid nagħmel, anke għax issa li naħseb li wasal da żmien hemm bżonn ukoll ingawdi naqra l-familja tiegħi u bil-futbol huwa diffiċli ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.